Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Il-bieraħ ħassni ħażin fuq ix-xogħol, rajt dalma kbira u sturdejt. Tant kelli x'nagħmel laqa skill change ġurnata sħiħa. Sħabi qaluli li jista' jkun niżlet li l-pressjoni, imma għaliex tinżel il-pressjoni. Hemm diversi raġuni għalfejn il-pressjoni tista' titbaxxa. L-iktar komuni hija jekk dak li jkun xi ftit dehydrated, jew eżempju bisħana jkun hemm nuqqas ilma, jew ikun għamel xi ħin twil mhux ħażin fix-xemx, allura jitlef ċertu ilma u ċertu melħ mid-demm, allura jkollu pressjoni baxxa. Jista' wkoll ikun hemm min ikun għamel żmien twil mhux ħażin fis-sodda, eżempju wara xi operazzjoni, allura hu jiġi biex iqum titbaxxa l-pressjoni. Tista' tkun ukoll kawża ta' ċertu mediċini li jista' jkunu wkoll eżempju mediċini ta' pressjoni għolja imma jkunu qegħdin jittieħdu f'doża aktar qawwija milli jkun hemm bżonn allura l-pressjoni titbaxxa. Jew ċertu mediċini li jintużaw għall-qalb jew għall-Parkinson, daw jistgħu bħala side effect ibaxxu l-pressjoni. Jekk ikun hemm xi accident fejn jintilef ammont ta' demm mhux ħażin, il-pressjoni tista' titbaxxa. Tista' tkun ukoll kawża ta' xi infection qawwija u kawża anki ta' xi allerġija qawwija għal xi mediċina jew għal xi tip ta' ikel partikolari. Issa, wieħed meta jistordi li jkun qed jiġri huwa li jkun hemm nuqqas ta' demm sejjer lejn il-moħħ u allura b'dan jikkawża li jkun hemm nuqqas ta' nutrijenti u nuqqas ta' ossiġnu lejn il-moħħ. Allura dak li jkun iħossu stordut u ġieli jħossu ħażin ukoll. Jidher li hemm kategoriji ta' nies differenti li jbatu minn pressjoni baxxa aktar minn oħrajn. Pereżempju min jagħmel ħafna attività fiżika u min jiekol dieta bilanċjata għandu tendenza li jbati aktar bil-pressjoni baxxa. Din tidher kontradittorja peress li l-eżerċizzju u d-dieta nassoċjawhom ma' stat ta' saħħa ideali. Allura dan juri li pressjoni baxxa hija aħjar minn pressjoni għolja? Il-pressjoni baxxa aħjar mill-pressjoni għolja, dan għaliex ħafna drabi sakemm ma jkunx hemm sintomi, il-pressjoni baxxa mhijiex ħadd tagħmel danni gravi fuq is-saħħa kontra tal-pressjoni għolja. Però jekk imbagħad ikun hemm is-sintomi, speċjalment fl-anzjani, huwa importanti ħafna li dak li jkun imur għand it-tabib tiegħu biex naraw jekk hemm xi raġuni għalfejn il-pressjoni qiegħda tkun baxxa u jekk nistgħux nagħmlu xi ħaġa biex din nirranġawha. Jeżistu tipi differenti ta' pressjoni baxxa. Pereżempju xi nies iħossuhom storduti meta jqumu minn bil-qiegħda. Oħrajn titbaxxilhom il-pressjoni wara l-ikel. Dawn it-tipi differenti ta' pressjoni baxxa jiġu kkurati b'mod differenti? Iva, dawn jiġu kkurati skont il-kawża tal-pressjoni baxxa xi tkun. Pereżempju, jekk aħna għandna pressjoni baxxa il għaliex hemm dehydration, allura importanti li nagħtu ilma u ċertu mluħa biex il-pressjoni tola ħalli nkunu replacjana dak li tlifna. Jekk il-kawża hija minħabba ċertu mediċini tal-istess pressjoni jew ċertu mediċini tal-qalb jew tal-Parkinson li jistgħu iniżlu l-pressjoni, allura it-tabib ikun irid jirranġa l-pinnoli ħalli il-pressjoni terġa' tiġi lura n-normal. Jekk il-pressjoni tkun kawża ta' eżempju nies li jkunu ilhom fis-sodda mhux ħażin, ġieli nużaw ċertu kalzetti li jgħinu biex iċ-ċirkolazzjoni tmur għall-aħjar u daw ukoll jipprevjenu mit-trombożi. Ġifieri dejjem it-trattament ikun skont il-kawża. U se nagħlqu din il-parti dwar il-pressjoni baxxa billi nwaslulkom ftit punti dwar x'wieħed għandu jagħmel bħala l-ewwel għajnuna f'każ li xi persuna qrib tiegħu tistordi minħabba il-pressjoni baxxa. Mela jekk inti l-persuna li ħassek ħażin minħabba l-pressjoni baxxa tinduna il għaliex
ħatħoss tibda l-ħaġa il-ħass ħażin ħatħossu ġej fuqek u ħafna drabi ħatkun bil-wifqa meta dan ħajġri. U tinduna għaliex tibda tisma' l-affarijiet mill-bot li l-ħna tibda tisma'hom iktar soft minn kemm fil-verità jkunu, il-vista tibda tiċċajpar xi ftit, tibda tħossok li qed tintela u għajjin mhux ħażin. Jekk jiġri hekk importanti li tinduna b'daw l-affarijiet u toqgħod x'imkien u tiġbed l-attenzjoni ta' min ikun miegħek. Ħalli mhux tkun bil-wifqa u taqa' minħabba l-ħass ħażin, għaliex il-konsegwenzi jkunu għar mbagħad. Issa minnaħa l-oħra jekk aħna nkunu ma' xi ħadd nindunaw li qed iħossu ħass ħażin minħabba pressjoni baxxa il għaliex narawh qed jibjat mill-kulur. Jibda forsi jereq xi ftit. Nibdew naraw li mhux qed ikellimna sew. F'dak il-każ importanti li nmidduh, nollulu saqajh il fuq ħalli bekk inkunu qegħdin inħeġġu lid-demm imur lura lejn il-moħħ malajr kemm jista' jkun u tgħin ukoll jekk forsi nxarbulu xi ftit wiċċu. Tikka aktar fuq saħtek. Il-ħoss qawwi tar-riħ jista' jtellef liċ-ċiklisti waqt li jkunu għaddejjin bir-rota. Il-ħoss tar-riħ meta ttestjat waqt qatfa ma' grupp ta' ċiklisti laħaq saħansitra il-120 deċibel. Dan huwa livell inkwetanti peress li problemi ta' smigħ jibdew jitfaċċaw meta l-persuna tkun esposta għal ħsejjes ta' 85 deċibel jew aktar. Persuna li tkun esposta għal dawn il-ħsejjes tkun qed tirriskja sew li tibda tbati bi problemi ta' smigħ u allura importanti li tilbes protezzjoni għal widnejn. Tikka aktar fuq saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.